Mela, l-ewwel nett għalfejn qegħdin hawn intom. Jew għalfejn qegħdin hawn aħna. Din naħseb mistoqsija importanti li nagħmluha mhux hekk. X'ġelna nkunu hawn illejla? Jew x'inhu jġelkom biex mhux hekk issiru tafu lil Ġesu jew tapprofondixxu relazzjoni tagħkom, ir-relazzjoni tagħna miegħu. Jiena naħseb il-fatt li ndunajna b'xi mod fil-ħajja u hekk bil-grazzja t'Alla kif qal qabli Robert, indunajna b'xi mod illi dak li hemm fina, id-domandi li hemm fina u r-risposta tal-Vanġelu jiklikjaw b'xi mod. Jew le, jew mhux hekk. Insomma, forsi baqalna xi dubju mhux hekk, ġifieri għadna maħniex ċerti għal kollox, nimmaġina, mhux hekk. Kieku ċerti għal kollox maħniex hawn, l-ewwel wieħed jien. Kieku ċerti li m'għandniex kieku m'għandniex dubji, insomma, li id-domanda tagħna tiklikja preċiż mar-risposta ta' Ġesu, jew aħjar ir-risposta ta' Ġesu tiklikja tiffittja preċiż mad-domanda tagħna. Il-mistoqsija tiegħi taf x'inhi għaliex aħna qegħdin hawn u l-oħra mhumiex qegħdin hawn. Kif nistgħu ngħinu lill-oħrajn ikunu hawn bħalna? Hekk naqbel ħafna ma' dak li qal Robert qabel l-esperjenza personali tagħna tal-fidi hi fundamentali u hekk fil-mod ta' kif nevanġelizzaw. Mhux fil-mod biss, imma anke fl-expectations tagħna, dak li nistennew mingħand l-oħrajn. Jiġifieri naħseb li nitilqu mill-esperjenza tagħna tal-fidi huwa bżonn, m'hemmx mod ieħor kif nitilqu. Però jiena nixtieq illejla magħkom nipprova nidħol ftit qisu fid-dinamika taż-żgħażagħ tal-lum. Biex nippruvaw nilmħu ftit, naraw ftit li min huma d-domandi illi nistgħu ngħinuhom b'xi mod jiċċaraw għalihom infushom biex ngħinuhom jiltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu. Fl-aħħar mill-aħħar il-biċċa xogħol kbira tagħna din ta' medjazzjoni, mhux hekk, jiġifieri biex ngħinu l-esperjenza li għamilna aħna ngħinu li żgħażagħ tagħna jagħmluha wkoll. U allura jien nistaqsi pereżempju iż-żgħażagħ illi fejn fien illi ma jridux jisemgħu b'Ġesu, pereżempju, jew li għandhom sens ta' ribelljoni kbira għal Ġesu, forsi kontent xi darba wkoll, mhux hekk. Iż-żgħażagħ pereżempju li aħna ma nagħtux każ tagħhom għax ngħidu iva dawk ma jridux, pereżempju minn fejn fien minn juża stupefaċenti jew minn pereżempju l-importanti għalih li jiddamdam waħda sew fil-weekend, pereżempju, ġi tgħid imma dan jew pereżempju min għalih u hekk il-flus, il-professjoni, fejn fien is-safar u hekk il-manija tas-safar, insomma l-COVID baxxitilna naqra r-ritmu issa. Imma dawn jiġifieri kif se ngħinuhom jindunaw li Ġesu huwa risposta. Jew aħjar kif se ngħinuhom jedukaw id-domandi tagħhom. Jiena naħseb li permezz tal-Iskrittura u hekk għax is-suġġett huwa l-Iskrittura. Jien naħseb li din il-biċċa xogħol il-kbira kemm għalina personali fi kliem ieħor jiġifieri kif se ninduna li jien qiegħed fl-Iskrittura u kif se ninduna li l-Iskrittura qiegħda fija. Kif se ninduna li jien qiegħed fil-ġraja tal-Bibja u li l-ġraja tal-Bibja tiegħi. Naħseb din hawnhekk naħseb it boils down to this. Naħseb li aħna b'xi mod indunajna li l-Iskrittura qed taqrana, qed tinterpretana. L-Iskrittura hija l-aħjar tifsira għal dak li għaddej minnu, għal dak li qed jiġrili. U hekk, naħseb li għalhekk qegħdin hawn. U bl-istess mod, u hekk, dejjem bl-għajnuna tal-grazza t'Alla, bl-istess mod iridu ngħinu lill-oħrajn dawk li mhumiex hawn biex huma wkoll jindunaw li jagħmlu parti mill-istorja tal-Bibja u l-Bibja hija l-istorja tagħhom. Allura, domanda li nagħmel jien speċi hija din isu jew aħjar il-konvinzjoni tiegħi hija din illi kull żagħżugħ mod speċjali żgħażagħ, jiġifieri fil-mod tagħhom ta' kif ifittxu għax iż-żagħżugħ minnu nnifsu jfittex, minnu nnifsu iż-żagħżugħ jixtieq isejb, jixtieq jagħmel esperjenzi, iż-żagħżugħ għandu spiritu kbir ta' avventura. Allura minnu nnifsu iż-żagħżugħ qiegħed ifittex is-sabiħ, qiegħed ifittex il-verità, qiegħed ifittex dak li hu tajjeb. U jiena nemmen li din hija ta' kull żagħżugħ mhux tagħna biss li qegħdin hawn, u allura konvintismu illi kull żagħżugħ anke l-iktar wieħed illi forsi fejn fien qalbna maqtuha minnu, kull żagħżugħ għandu mistoqsija waħda għalina, laqgħuni mal-persuna ta' Ġesu. Laqgħuni mal-persuna ta' Ġesu. Jiena konvintismu minna din, u mhux biss konvintismu fuq livell ta' prinċipji, imma anke fuq livell ta' esperjenza. U naħseb li intom ukoll għandkom esperjenzi simili għal tiegħi. Jiena
xari bjat, allura għandi ftit żmien iktar minnkom u x'hekk. Għandi d-doppju naħseb jew it-triplu ta' xi ħadd ta' xi wħud minnkom, imma naħseb li l-kol kemm aħna għandna l-istess esperjenza. Illi meta persuna tgħinha tinduna illi d-domanda tagħha li hemm fil-qalb hi domanda l Ġesu. U meta tibda ddoq lil Ġesu, meta jibda jkollha ftit esperjenza ta' Ġesu permezz tal-Iskrittura, jiena naħseb illi dik il-persuna mbagħad bil-mod il-mod tinduna illi sabet is-sabiħ, sabet it-tajjeb u sabet il-veru. Jien se naqbad ftit il-ġraja tal-Iben il-ħali, speċi jisu bħala paradigma, jisu bħala pattern illi jista' jgħin għal-lejla biex naqraw ftit din is-silta ta' dan iż-żagħżugħ, dan fl-aħħar mill-aħħar kien żagħżugħ, flimkien ma' siltiet ta' żgħażagħ oħra li jinsabu fl-Iskrittura li jistgħu jgħinuna ikunu għalina ta' stimolu biex verament ma nkunux kuntenti biss bina nfusna jew bil-grupp tagħna madwar Ġesu. Aħna ma nistgħux jekk iridu l-ġid veru tal-persuni, jekk inħobbu tassew l-żgħażagħ sħabna, jekk għandna mħabba lejn l-umanità, ma nistgħux inċaħdu l-żgħażagħ anke imbedin minn din il-grazzja, minn dan id-don li jiltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu. Ekku allura dan ir-rakkont ta' żagħżuħani jekk ilaqqana ma' żagħżugħ, skużawni, il-rakkont tal-Iben il-ħali, mhux iż-żagħżuħani, l-Iben il-ħali, iż-żagħżuħani jidħol iktar il-qudiem. Dan ir-rakkont tal-Iben il-ħali ilaqqani ma' żagħżugħ li trabba f'familja, forsi familja normali jew mhix normali, forsi kellu problemi l-omm ma tissemmiex, jista' jkun li kien hemm diffikultajiet, insomma, dat-tifel ma ħassux parti minn din il-familja u b'xi mod telaq. Kieku ħassu parti minn din il-familja kien jibqa' hemm ma' missieru. Ma ħassux parti minn din il-familja rrid jipprova esperjenzi ġodda u x'hekk ir-ribellioni tal-adolescenza u x'hekk avventuri ġodda, il-fatt li jrid jiskopri d-dinja, jagħmel esperjenzi illi qabel qatt ma kien għamel li forsi kienu projbiti, hija ftit jew wisq u x'hekk l-esperjenza ta' kull wieħed u kull waħda minnha nimmaġina mhux hekk aħna maħniex kollha qaddisin fin-niċeċ mhux hekk kif qegħdin hawn preżenti kull wieħed u kull waħda minnkom hawn stampati kulħadd kwiet, insomma nofsna reqdin, ibda minni l-ewwel wieħed, jiġifieri naħseb li maħniex hekk aħna u x'hekk, jiġifieri naħseb li kellna kull wieħed u kull waħda minna l-istorja ta' kumbattimenti tagħna u x'hekk illi mbagħad b'xi mod il-mulej qabadna minn xarna u sejħilna u ltqajna miegħu. U allura din l-istorja ta' żagħżuħani u l-istorja ta' ħafna żagħżagħ li hemm barra, ma ninsewx iż-żagħżagħ li hemm barra u x'hekk għax inkella naħseb illi x-xogħol tagħna ma jkunx komplut. Allura x'ġara dan jitbiet mid-dar u jagħmel l-esperjenzi li deru li kellu jagħmel. Jiġifieri ta' lok għall-impulsi u għall-istinti u għall-emozzjonijiet kollha tiegħu. Tbiet imma tbiet għalfejn biex isib xi ħaġa, tbiet biex isib lilu nnifsu. Jew aħjar tbiet biex jissupera lilu nnifsu. Interessanti, jissupera li imur lil minnu nnifsu. U aħna nafu li l-bniedem meta jmur lil minnu nnifsu se jiltaqa' ma' Alla. Jiġifieri anke fid-droga, anke fix-xorb, anke fis-sess frenat, anke fid-divertiment bla rażan, il-bniedem li joħroġ minnu nnifsu b'xi mod diġà beda jmiss ma' Alla. Ma jafx, imma diġà beda jmiss ma' Alla. U sintenti jibda jlaqqat fuq rasu, xi ma hekk jiġri, mhux hekk jiġifieri meta int toħroġ minn dak innifsek, x'jiġri? Imbagħad meta tisgarra, meta tiżbalja, imbagħad tibda tbagħt il-konsegwenzi. U diġà Alla jkun qiegħed jaħdem allura fl-istorja tiegħek. Mhux hekk jiġifieri tbatija ta' konsegwenza ta' żball u hekk jew ta' impuls mhux ikkontrollat, allura ikun Alla li qiegħed jaħdem fl-istorja tiegħi, mhux bħala kastig, le. Alla ma jikkastigax, jiġifieri anzi, imma Alla jkun qiegħed jiffurmani, jimmoldjani, jedukani u hekk permezz tal-istorja, għax Alla ma jitkellemx biss bl-Iskrittura, imma jitkellem ukoll bl-istorja tiegħi. Anzi, Alla jkellemni tassew meta l-Iskrittura tiltaqa' mal-istorja tiegħi u viċeversa. U allura x'jiġri l-esperjenzi li jagħmel dan iż-żagħżugħ u hawnhekk Alla diġà beda jaħdem ġalu jitlef identità, dinjità u minflok li sab lilu nnifsu spiċċa biex laqas il-qżieqes ma beqgħu jarfuh, jaħseb wara n-nies u x'hekk. U laqas il-qżieqes ma rridu jagħtuh xejn mill-ikel tagħhom, ġifieri dan altru li tbaxxa miskin u niżel l-isfel, però hawn Alla qiegħed jaħdem. Hawn Alla qiegħed jaħdem. U aħna rridu noqogħdu ftit attenti biex naraw isu id-disien li jkun qiegħed jinħadem taħt dak li huwa apparenti. Jiġi taħt fejn fien, taħt
drogat, taħt persuna li ma trix tabbi knisja, taħt ribellioni, taħt dak kollu, hemm li talla li qiegħda taħdem. U din iridu nkunu kapaċi li naraw aħna. Ġifieri dan din l-iskrittura mhux qed ngħidu jien issa naraw iktar il qudiem. Ġesu kien kapaċi jarah dan. U pratikament kien jaqbad dan Ġesu imiss ma' dan u xek. Ikellem lil dan din il-verità jem taħt daw l-esperjenzi ta' żvok u l-esperjenzi kollha u xek li żagħżugħ jista' jagħmel jew żagħżugħa tista' tagħmel, taħtom hemm din ir-realtà, din il-verità li l-iskrittura tkellem. L-iskrittura lil dik il-verità tkellem. Allura aħna għandna biċċa xogħol imbagħad x'nagħmlu xek biex ngħinu liż-żagħżugħ isib il-verità tiegħu. Għax inkella ma jiltaqax ma' Ġesu. Tiltaqa' biss il-maskla ta' dan is-żagħżugħ ma' Ġesu, imma dik ma tkunx laqa, dik tkun laqa fittizja. U allura hawnhekk nistgħu ndaħlu l-esperjenza taż-żagħżuħani, il-ġraja taż-żagħżuħani. Propju fil-mument fejn dan iż-żagħżugħ, dan it-tifel iż-żgħir, mhux hekk ħalla d-dar, telaq kollox, jista' jkun li dan iż-żagħżugħ mhux bil-fors jispiċċa ħażin kif spiċċa iż-żagħżugħ tal-parabola ma kellux jiekol, imma jista' jispiċċa sinjoron, jista' jispiċċa b'ħafna flus, jista' jispiċċa għamel ħafna suċċess fil-ħajja bħal dan iż-żagħżuħani. Imma tonqsu xi ħaġa. Imma tonqsu xi ħaġa. U xek għax aħna nafu li l-flus jimlew il-bwiet imma ma jimlewx il-qalb. Mhux hekk il-flus jimlewlek id-dar, ma jimlewx il-qalb tal-bniedem, mhux hekk ġifieri il-qalb tal-bniedem hija magħmula għal xi ħaġa wisq iktar kbira, wisq iktar profonda u wisq iktar tiswa għalkemm tiġi mogħtija lilna b'xejn, bħala rigal mingħand il-mulej, mingħand Alla. U allura x'għandi nagħmel biex inkun kuntent? Din hija d-domanda taż-żagħżuħani u din hija d-domanda taż-żagħżugħ li qiegħed jara l-qsieqes. X'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Hawnhekk l-iskrittura tidħol verament fil-ħajja ta' kull żagħżugħ. Ejdu li ftit aħna mhux għalhekk qegħdin hawn l-ewwel wieħed jien, mhux għax għamilna din id-domanda. X'għandi nagħmel biex inkun kuntent? X'għandi nagħmel? U Ġesu jirrispondih. U Ġesu interessanti għax Ġesu mhux x'jagħmel, jgħidlu lil dan iż-żagħżugħ, imma x'ma jagħmilx. Jiġifieri jieqaf milli jikseb, milli jakkumula, jieqaf milli jakkwista. Nistgħu ndaħlu hawnhekk ukoll l-esperjenza ta' żewġ żagħżugħ oħra fil-Vanġelu. Għandna jekk tiftakru għandna l-ġrajiet tat-tifla ta' Ġajru illi Ġesu qajjem mill-mewt u għandna iben l-armla ta' Najm, it-tnejn kienu mejta da u xek. Jiena nara, ġifieri okej, il-miraklu żgur li qiegħed hemm, imma aktar mill-miraklu tal-qawmien fiżiku u xek żgur li hemm il-qawmien spiritwali. Jekk nieqfu biss għall-miraklu tal-qawmien fiżiku ifisser li insomma ma ġrax l-ewwel darba terġa' tiġri t-tieni, insomma, jiġifieri il-battikata li ħadu biex mietu darba jridu jerġgħu jieħduha darba oħra. Però jien nibqgħu ċerti li wara dak il-qawmien kemm tat-tifla ta' Ġajru kif ukoll ta' liben tal-armla ta' Najm hemm qawmien iktar importanti. Dawn kienu żgħażagħ, tifla ta' Ġajru kellha 12-il sena. Interessanti għax jolqotni l-fatt illi Ġajru, u din hija understood ħafna anke fit-test oriġinali fil-Grieg, Ġajru ma jemminx omma u missiera din it-tifla jisibuha bitqila biex jemnu li din it-tifla tista' tqum. Interessanti. Fil-ġraja kif nirrakkontata fil-Vanġelu ta' San Luqa. U dan xi fisser? Dan ifisser li kien iktar diffiċli għal din it-tifla li tqum. Kemm projezzjonijiet u xek, kemm viżjonijiet negattivi ġiri jkollhom il-ġenituri jew ġiri jkollhom l-adulti jew ġiri jkolli jien stess, aħna stess fuq żgħażagħ oħra u xek. Fuq żagħżugħ jew żgħażagħ tal-gruppi forsi li għandna. Kemm negattiva, kemm tkun negattiva, kemm tagħmel ħsara din il-viżjoni negattiva li jien nista' nipprojetta fuq xi ħadd. U nagħmel kwadru tal-persuna li għandu qudiemi, nagħmel kwadru negattiv. U dak il-kwadru jsir immobbli, statiku, ma nħallihx jiżviluppa. Jiena nħobb inġibilhom l-eżempju fir-relazzjoni l-arajja se jew il-miżżewġin. Jiġifieri il-mara għandha idea li r-raġel mhux romantiku. Raġel mhux romantiku. U dak miskin Alla biss jaf kif għamel sforzu ma xtara warda u tajjila, wara ma nafx kemm, u dik meta tajjila, għallu din minn fejn sraqta. Għallu din minn fejn sraqta din warda. Għax propju ma kienx kapaċi taċċetta li dan xi darba se jsir romantiku.
U xi darba anki aħna nagħmlu hekk maż-żgħażagħ tagħna. Ġifieri din il-viżjoni negattiva li kellhom il-ġenituri tat-tifla ta' Ġajru, insomma ta' din it-tifla, kultant tibblokka il-persuni li għandna fil-formazzjoni fl-edukazzjoni fl-istat negattiv tagħhom. U hawnhekk Ġesu għalhekk jgħidilhom tridu temnu. Lil-hom u lill-missiera Ġesu jgħidilhom tridu temnu li din kapaċi tqum. U jien u int, waħda mill-affarijiet importanti bħala animaturi, bħala evangelizzaturi taż-żgħażagħ, irid ikollna din il-konvinzjoni, ma tkun konvinzjoni ta' veru. Jiġifieri nkunu verament pożittivi u ottimisti, fiduċja kbira fil-persuna, dik il-persuna kapaċi tagħmilha, dik il-persuna kapaċi tqum. Jien ngħidilkom, jiġifieri din tiġi hekk bil-qawwa bl-għajnuna tal-Ispirtu Qaddis, mhux sempliċement id-determiniżmu tagħna jew inkella fissazzjoni li jista' jkolli jien jew li jista' jkollok int. Imma x'din hija l-verità illi qalb it-tajn u qalb il-ħmieġ li għandha l-persuna hemm in-nifs ta' Alla. Din ma rridux ninsewha. Hemm in-nifs ta' Alla aħna taħlita u x'hekk ta' nifs u tajn tal-art. Imma dak in-nifs hemm qiegħed. Mod speċjali jekk aħna ikkonfermati bil-Griżma u rċevejna l-Ispirtu Santu fil-Magħmudija. Jiġifieri ma nistgħux aħna ma jkollniex fiduċja sħiħa din ngħidula hekk il-viżjoni edukattiva, il-viżjoni formattiva, il-viżjoni kateketika, il-viżjoni tal-Iskrittura fl-aħħar mill-aħħar. Biex inkunu iktar bibliċi, jien irrid nemmen illi anki f'dak iż-żagħżugħ jew f'dik iż-żagħżugħa li Alla biss jaf mill-liema esperjenzi qed tgħaddi, u anki jekk ikunu żagħżugħ kriminali, dak x'imkien hemm mixbija tal-iben ta' Alla, mixbija ta' Ġesu fih li trid toħroġ, li trid tisplodi, trid tiżviluppa. U jien irid ngħinu jagħmilha din biċċa x-xogħol. Ġifieri għaddiju l-viżjonijiet negattivi, din hija problema tagħna. Aħna x'nibdew għax iż-żgħażagħ, u veru xejn. Jekk nibdew ngħidu għax iż-żgħażagħ, propju qegħdin nikkonfermaw dak li ġara fil-Vanġelu ta' San Luqa, ommu missier din it-tifla ma jemmnux dik tista' tqum, dik tista' tfiq. Imbagħad għandna l-ġraja l-oħra tal-armla ta' Najm. Interessanti anki din l-istorja għaliex għax Ġesu jagħti xifhem li din l-uniku tifel li kellha, u jien ngħidilkom li aktar minn tifel dan kien special partner. Armla l-uniku li kellha tibki biki ikraħ kif jgħid il-Vanġelu, dak special partner tagħha. Partner tagħha jiġifieri miskejn kellu jieħu responsabilità, m'għadux tifel kellu jikber malajr u jieħu responsabilità u x'hekk ir-rol tiegħu aktar milli tajben ta' missier. U x'ġara, Ġesu jerġa' jagħtih lil-ommu bħala iben, bħala tifel. Ħafna drabi anki din fl-esperjenza ta' ħafna żgħażagħ illum iktar minn qabel. Dik li ngħidula il-parentification u x'hekk naħseb tifhmuni xi ngħid, jiġifieri li tifel jispiċċa parent ommu ta' missieru. Jispiċċa responsabbli pereżempju tal-għaqda ta' bejniethom. Kważi kważi miskejn dan ippreokkupat inkwetat il-ħin kollu li ommu missieru se jżarmaw, se jħallu lil xulxejn u hu jħoss ir-responsabilità fuqu li tżommhom maqudejn. Ġifieri din iktar minn qabel. X'tagħmel imbagħad din ma' żmien? Ma' żmien jew tifel jispiċċa jiżviluppa u jibda jaħdem fis-social care jew isir qassis bħali. Għax aħna kollha parenti fajt xi ftit jew wisq. Forsi anki kollha il-kol kemm aħna li qegħdin hawn li nħossuna xi ftit responsabbli tal-oħrajn għaddejna b'xi mod minn din l-istorja. Jew inkella naslu fi stat ta' ribelljoni sħiħa. U ntajru kollox u mbagħad ta' 30 u 40 sena u x'hekk meta nikbru iktar nerġgħu nibdew ngħixu l-adolescenza għax dik qatt ma nkunu għexnija. U jkollna problemi bħal da. Dawn huma kkontemplati fil-Vanġelu, Ġesu jerġa' jagħmlu iben ta' dik il-mara. Ħafna drabi x'jiġri, ħafna drabi niltaqgħu ma' żgħażagħ li għaddej minn problemi, minn diffikultajiet bħala reazzjoni tal-istorja tagħhom. U qatt ma nistgħu ninkolpaw, qatt ma nistgħu ngħidu li ħtija ta' xi ħadd minnhom tagħhom. Imma hija responsabilità u x'hekk tal-individwi li jiffurmaw dik is-sistema. Dik is-sistema ta' relazzjonijiet. Kienx familja, kienu ħwa bejniethom, kienu xbieb bejniethom, ħafna drabi u x'hekk. Allura iktar u iktar idu noqogħdu attenti aħna biex ikollna viżjoni pożittiva fuq dawn iż-żgħażagħ. Jien naħseb illi jekk inkomplu u x'hekk l-istorja tal-Iben il-Ħali, ġifieri jekk inkomplu
ir-ritorn ta' dan iż-żagħżugħ minn fejn telaq. Prattikament dan iż-żagħżugħ wasal fejn kellu jasal, ma setax jinżel iktar l-isfel. U ħafna drabi, fortunatament jew sfortunatament, u xek, iż-żgħażagħ tagħna u forsi aħna stess kellna mmissu l-qiegħ qabel ma bdejna nitelgħu. Però importanti li meta mmissu l-qiegħ insibu lil xi ħadd li jgħidilna li anki jekk maħniex naraw id-dawl, anki jekk naraw id-lam biss, tajjeb li nsibu l xi ħadd li jgħidil nisma' hemm id-dawl ta' fil-fuq ta' hemm id-dawl, it-tama, ta' x'qalbek hemm id-dawl. U jien naħseb illi l-biċċa xogħol il-kbira tagħna bħala Kristjani u bħala animaturi taż-żgħażagħ, bħala leaders, youth leaders, naħseb li tgħidu li qed tiċċellenġja qed tagħtina challenge kbira, però jien naħseb li jekk ma nieħdux fuqna din iċ-challenge, jien naħseb li nistgħu nkomplu nitkellmu fuq kif se nikkatekizzaw u nkomplu nitalmu l-iskrittura u nħalluha tgħinna u tkabbarna, però l-esperjenza tal-iskrittura titwettaq meta minn dixxiepli insir dejjem iktar apostli. Jiġifieri ċ-ċirku tal-fidi ma jistax jieqaf u xekk fid-dixxepolat. Jiġifieri jekk aħna qegħdin hawn, jiena nemmen żgur qegħdin hawn għax ilkoll kemm aħna b'xi mod aċċettajna lqajna l-fidi. Imma ċ-ċirku tal-fidi biex jingħalaq, tajjeb, allura il-fidi li jiena nirċievi, li jiena rċivejt, tajjeb, li jiena ikkontemplajt, li jiena tlabt fuqha, li jiena niċċelebra fl-Ewkaristija nhar ta' Ħadd, li jiena ngħix fil-ħajja tiegħi ta' kuljum biex iċ-ċirku jingħalaq kollu kemm hu, hemm bżonn li din il-fidi inwassala, inxandara. U b'dak il-mod jien nagħmel esperjenza vera ta' Ġesu. Tgħidli ma m'iniex kapaċi, madni ma fimtux lil Ġesu, madni imma intom tafu li ħafna drabi jien nitgħallem tassew meta nagħllem. Jiġifieri ħafna drabi aħna ikollna esperjenza vera tal-persuna ta' Ġesu meta nippruvaw nwasslu għal ħadd ieħor. Ara taħsbu illi jien u xekk għax jien saċerdot jew issa raj jissisqof, jiġifieri naf xi ħaġa iktar minn ħadd ieħor le xejn. Jiena kull ma nagħmel l-esperjenza tal-fidi tiegħi u nipprova naqsamha bid-dubji li għandi, bid-diffikultajiet li għandi, bil-problemi li niltaqa' magħhom, bis-struggle ta' kuljum li jiena u xekk kuljum irrid nipprova ninduna fejn il-ġrajiet tal-ħajja tiegħi ta' kuljum jinsabu fl-iskrittura u xtejli l-iskrittura fuq il-ġrajiet tiegħi, din l-istruggle u xekk. Imma dan hu ċ-ċirku komplut tal-fidi. Jiġifieri jekk il-fidi tagħna tibqa' lina biss u ma nippruvawx nieħdu ċ-challenge ta' Ġesu u xekk morru għalmu d-dinja kollha, laqas il-ġnus dak, anzi l-univers kollu bil-ġebel kollox, jiġifieri. Morru ejdulhom għattuhom din l-aħbar sabiħa għax kulħadd għandu bżonna. Din l-aħbar. Jien naħseb li jekk ma neħduhx iċ-challenge, il-fidi tagħna tibqa' biċċa u aħna wkoll nibqgħu ħafna dubji, aħna wkoll nibqgħu inċerti. Ġifieri għax din il-biċċa, jiġifieri aħna u nagħtu nkunu qegħdin nieħdu ħafna f'dik li hija konvinzjoni. Jien ma nafx fiex wasalt fil-ħin, baqa' li 5 minutes. Iva. Okay. Tajjeb, mela dan jinstab fl-ar stat li se tanstab, u xek, dan l-imbirek tajben, għamel l-esperjenzi kollha li ġew f'rasu, xiġralu. Beda jinkwieta li se jmut bil-ġuħ u għal isma' nipprova nqum u murant missieri. Xi ftit jew wisq beda jiftakar il-memorja li semma Robert qabel, il-memorja, beda jiftakar li fid-dar ta' missieru kellu esperjenza li ma kienx daqshekk mill-ar, ma kienx daqshekk negattiva, induna li idealizza il-barra minn din id-dar, idealizza esperjenzi oħrajn li mbagħad fl-aħħar mill-aħħar ma sabhomx, baqa' kollox f'wiċċu, anzi flok li sab lena u l-ferħ li xtaq sab il-maqlub. U x'għamel da? Ġitu l-idea għal okej, għal nafx nagħmel, għandna bagħad mmur lura lejn id-dar. Issa jien hemmhekk nixtieq indaħħal wieħed kif diġà semmejt, nixtieq indaħħal wieħed mill-group leaders li kapaċi jmur u jitkellem ma' dawn iż-żgħażagħ. Ġifieri u li jmur jitkellem magħhom propju jinżel jitħammeġ magħhom, ċappas idejh magħhom, hekk jiena għandi ftit esperjenzi, issa huma ftit antiki, imma għandi ftit esperjenzi għal dan it-tip. Ġifieri noqogħdu ftit attenti għax il-biżatijiet taf x'inhu illi mingħajr ma nindunaw il-fatt tal-konvinzjoni tal-fidi qed ngħid għalija tal-ewwel wieħed jibda joħloq differenzi u xejn differenzi. U d-differenzi x'jagħmlu?
id-differenzi jistratifikaw, jagħmlu l-livelli. U meta nagħmlu l-livelli u xek nibdew nitbedu. Jiena dak il-biża tiegħi li nibdew nitbedu minn daw il-persuni li jiena nemmen li Alla jkun qiegħed jgħajat fihom. Jiena nemmen li mhux biss huma jkunu jixtiequ li jsibu lil Alla, imma Alla wkoll ikun bilanċ li jiltaqa' magħhom, jixtieq jiltaqa' magħhom. U allura dan iż-żagħżugħ jerġa' lura u jmur fid-dar ta' missieru u interessanti ħafna x'hemmhekk missieru jagħmlu bniedem ġdid, jagħmlu bniedem ġdid. L-libsa, l-identità l-ġdida u x'hekk, iċ-ċurkett jagħmlu adult. Il-laqa tal-bniedem taż-żagħżugħ ma' Ġesu tagħtih ċerta maturità. Okay? U allura rridu nistennew, jiena ma niddejjaqx nistenna liż-żgħażagħ, ma niddejjaqx, jiġifieri anzi. Jiġifieri sinċerament ma nħoss li nistgħu naraw in-negattiv fiż-żgħażagħ qatt. Jien il-problema ta' fejn nara fina l-adulti. Meta aħna nibdew niġġudikaw, nikkundannaw wara li nkunu u hekk ħafna drabi anki jekk żagħżugħ fejn fien, jiġifieri qabad ħajja li mhix moralment edifikanti, ħafna drabi jkun tortana l-adulti. Jew aħjar responsabbli ħafna aħna l-adulti. Mbagħad nispiċċaw niġġudikaw, nikkundannaw minflok li ngħinu. U allura x'jiġri? Allura hawnhekk dan iż-żagħżugħ isib id-dar flok dak ir-raġel xwejjaħ li ħalla isib missier u jagħmel esperjenza kbira tal-maħfra tar-rikonċiljazzjoni. Jien din nara fundamentali fil-pastorali maż-żgħażagħ. L-idea għaliex għax ħafna żgħażagħ jgħixu forsi aħna stess ngħixu ħafna l-guilt feeling. Imma enormement ngħixu il-guilt feeling. U jekk ma niġux aware minnu, nibqgħu nkaxkruh għal ħafna żmien f'ħajjitna. Il-guilt feeling għaliex. Għax l-età taż-żożija hija età ta' skoperta, ta' ribellioni, xi ftit jew konxja jew inkonxja, ta' avventura. L-età fejn jien nibda u xek ikolli l-identità tiegħi u biex ikolli l-identità tiegħi nirid ninqata' minn mal-ġenituri. U anke diġà dik minn nfisha toħloq ftit tal-guilt. Biex tinqata' mill-ġenituri jew biex nqum fuq saqajja u ngħid isma' jien għandi l-ħajja tiegħi. Jiġifieri aħseb u wara mbagħad u xek l-esperjenzi li nagħmlu l-avventuri kollha li nagħmlu fiż-żożija tagħna, jekk ma nsibux lil xi ħadd illi jagħtina l-konvinzjoni li aħna okay, anki jekk aħna ribellużi. Li jilqana kif aħna, li jgħinna nirrikonċiljaw dak li ġara magħna nfusna. Naħseb li tkun diffiċli ħafna biex niksbu il-maturità, mhux biss tal-fidità, il-maturità umana l-ewwel qabel kollox. U allura hawnhekk sab xi ħadd qalu okay, dak mar id-dar inwerwer li se jagħmillu proċess u dak flok proċess għamillu festa. Taħ il-libsa, taħ iċ-ċurkett qallu inti issa adult, tirrappreżenta l-familja, iċ-ċurkett is-siġil, taħ is-sandli qallu m'intix aktar il-sejr issa tal-impulsi tiegħek, imma għamilt ix-xift. U x-xift tagħmlu meta tinduna li l-impulsi u l-istinti tiegħek meta ssegwihom ħajmekuk mal-art, se jkisruk. Dakinhar inti tagħmel ix-xift. Għax fl-aħħar mill-aħħar id-differenza bejn ir-raġuni u xekk jew il-valuri tal-fidi u l-emozzjonijiet tagħna l-impulsi tagħna x'inhi. Ir-raġuni mhumiex ħajr u xekk rifless ir-raġuni jew inkella l-valuri tal-fidi, anke tal-Vanġelu stess, mhumiex ħajr riflessjoni fuq l-esperjenza, fuq meta oħrajn ħallew lilhom infushom jinfluwenzaw ruħhom biss mill-impulsi x'jiġralhom. Spiċċaw b'geddumhom fil-ħmieġ. Allura x'jiġri meta jien inħalli l-esperjenza tal-emozzjonijiet, l-esperjenza tal-limni, hemmhekk imbagħad nagħmel ix-xift. U din importanti li ngħinu liż-żgħażagħ jagħmlu x-xift. Ix-xift mill-impulsi, mill-emozzjonijiet, jisu kollox iċċentrat fuq in-nifsi, ix-xift għall-valuri, għal dak li hu validu fih innifsu, għal dak li hu tajjeb fih innifsu. Jien naħseb li l-istorja ta' Ġesu li minna nfisha l-istorja ta' bniedem kontra l-kurrent, jien naħseb għandha xtejt ħafna liż-żgħażagħ. Jekk iridu nippreżentaw lil Ġesu kif inhu, għax jekk iridu nippreżentaw lil Ġesu li jfittja preċiż u xekk ma' ċertu skemi tas-soċjetà, ma' ċertu skemi li kultant nippreżentaw anke fil-Knisja, anke aħna l-qassisejn,
Jiġifieri naħseb hemmhekk imbagħad Ġesu jgħid ftit liż-żagħżugħ, jgħidlu ftit. Imma jekk nippreżentaw lil Ġesu kif inhu, fi kliem ieħor lil Ġesu u x'hekk li għalih il-maħfra, li għalih il-kapaċità li jkun koerenti fil-ħajja u x'hekk. Il-valuri pereżempju tas-solidarjetà, il-valuri tal-ekoloġija ma l-ekoloġija vera ta' mhux il-ħafna x'ismu li nagħmlu aħna, jiġifieri il-ħafna kosmetika li ssir, imma l-ekoloġija vera ibda mill-bniedem. Għax fl-aħħar mill-aħħar il-bniedem hu l-ogħla ħolqien. Ġifieri meta nagħmlu hekk, meta nippreżentaw il-Ġesu b'dan il-mod, jiena naħseb illi ż-żagħżugħ jintlaqat. Ħa nikkonkludi taf just kif nistgħu ngħinu aħna bħala youth leaders jew aħjar x'inħoss li jixtiequ iż-żgħażagħ minn għandna. Naħseb illi l-ewwel qabel kollox iż-żgħażagħ għandhom bżonn ta' adulti illi meta jarawhom joħolqulhom mistoqsijiet. Iż-żgħażagħ ma jridux risposti, intom talmuni, iż-żgħażagħ ma jridux risposti. Iż-żgħażagħ iridu nies li jgħinuhom jirriflettu. Jekk ħammorru fejnhom bir-risposti, naħseb illi nitbedu, jibeduna mill-ewwel. Allura għandhom bżonn ta' nies maturi illi meta jarawhom m'hemmx għalfejn jistaqsuhom huma, imma meta jarawhom joħolqulhom mistoqsijiet. U t-tweġibiet li jistgħu jieħdu iż-żgħażagħ minn għand dawn l-adulti huma permezz tal-esperjenza tal-ħajja. Intom tafu x'hekk li l-iktar katekeżi effettiva għalhekk l-iskrittura hija effettiva ħafna fuq iż-żgħażagħ għaliex għax hija rakkonta esperjenzi. U iktar ma nirrenduha esperjenza umana u x'hekk. Għax l-iskrittura x'inhi? L-iskrittura hi l-esperjenza tal-bniedem. Ibqgħu ċerti li mhix la iktar la naqas inqas. U hija l-esperjenza tal-bniedem sħiħ, għax l-esperjenza tal-bniedem sħiħ ma tistax tgħaddi mingħajr l-element trascendentali, mingħajr Alla. Allura jekk nippreżentaw l-iskrittura bħala il-ġrajja taż-żagħżugħ u ż-żagħżugħ qiegħed fil-ġrajja tal-iskrittura, jiena ngħid illi almenu l-esperjenza tiegħi tallimni illi ż-żagħżugħ he gets involved. Iħossu ġewwa, iħossu parti. Mhux se jiltaqa' ma' Kristu mill-ewwel kif smajna qabel, imma jħossu parti. Iħoss illi dak il-ktieb, dik il-kelma, mhux biss tgħidlu xi ħaġa lilu, imma tgħidlu minnu. Allura iż-żgħażagħ għandhom bżonn ta' adulti illi meta jinżlu fil-ħama ma jħallhomx weħidhom. Pereżempju, jiena nieħu gost, sinċerament qed ngħid issa bl-ikbar, nieħu gost illi kultant immur sal-oażi hawnhekk u nitkellem ma' dawn iż-żgħażagħ illi verament ifittxu l-verità, ifittxu s-sabiħ u jfittxu t-tajjeb. U jien ngħidlek li huma konvertibbli, jistgħu jikkonvertu għall-Kristjaniżmu ħafna iktar minni. Jiġifieri jistgħu jiltaqgħu ma' Ġesu, għandhom pronjosi, għandhom xewqa li jiltaqgħu ma' Ġesu ħafna iktar milli għandi jien. Jiġifieri noqogħdu naqra attenti għax jista' jkun illi fejn forsi l-biża' mill-impulsi tagħna stess, jew minn dak li nħossu fina aħna stess, iżomna milli mmorru nikkonfrontaw ruħna ma' dawn iż-żgħażagħ, mhux biex niċċellinġjawhom, le, mhux biex ngħidulhom li qegħdin jiżbaljaw, le, imma biex nimxu biċċa triq magħhom. Biex niċċabsu ftit bid-dem tagħhom. Jiġifieri noqogħdu ftit ħdejhom, mhux nikkundannawhom, nisemgħuhom. Iħossuna qrib tagħhom. Jien ngħidilkom illi dan kien il-mod li kien juża Ġesu fl-aħħar mill-aħħar, jiġifieri qed ngħid change ġdid. Huwa l-mod tal-inkarnazzjoni, ma ninsewx illi Alla biex għamel din biċċa xogħol ħabatti kata kbira għax sar bniedem bħali u bħalek. Sempliċement biex ikun jista' joqgħod mal-bniedem. Allura iż-żgħażagħ m'għandhomx bżonn Bibbja tar-regoli, m'għandhomx bżonn Bibbja tar-regoli. U lanqas għandhom bżonn Bibbja illi tippreżentalhom x'għandhom x'jagħmlu x'm'għandhom x'jagħmlu. Intom talmuni. Imma għandhom bżonn Bibbja tal-esperjenzi. L-istorja ta' Abraham u Isaac, l-istorja ta' Ġakob. Abraham bniedem illi beża, li ħajspiċċa kollox miegħu, mhux hekk. Ġakob li ġġielet ma' Alla, Ġusepp li joħlom kbir. Daw l-istejjer, li huma l-istejjer ta' żgħażagħ. Ma ninsewx li huma l-istejjer ta' żgħażagħ. L-istorja ta' Marija, tfajla 14-il sena,
li jarfet li ħajjita tagħmel sens jekk hemm Alla fil-pjan, jekk hemm Alla ġewwa. Jiġi daw l-istejjer u xek, l-istorja ta' Giuseppi, li jaraf illi ir-relazzjoni u l-imħabba fi żwieġ mhix marbuta biss mas-sess. Is-sess importanti, imma mhux kollox. Dawn l-istejjer inħoss li verament jistgħu jgħidulna ħafna u meta tismagħha tgħid iwa kos, tiklikja xi ħaġa fejk, tiklikja risposta għad-domanda li għandek.